Ġonda li li l lummu għak-kommissarju Ewropew li fil-passat serva ministru nazjonalista taħ diversi leġizlaturi jitkellem dwar l-istat tal-Partit Nazjonalista. Mistoqsi -e kifin il-relazzjoni tijaw ma' l-Partit. Jiejt li l-Partit Nazjonalista kien il-Partit li matul ħajtu mux bis ħadem u um millita ta' fieħ imma u kol kien il-Partit li indirizza it-twemmin politiku tijaw. Imma l-lum, jiejt li jara li l-Partit jimbidel għand ħafna mistoqsijiet għalix il-Partit Nazjonalista kif ullum ma parax, ma dak li nemmen fieħ. Dimmix l-ewwel darba li l-Kummissarju John Dalli tkellem b'dan il-mod fuq il-Partit Nazzjonalista. Taħt it ta' Lorenz Gonz il-Kummissarju John Dalli kritika l partit għaliex tilef ruħu u l-Partitarji Nazzjonalisti għalli ma baqawx ħossu lill-partit bħala d-dar naturali tagħhom. Dalli li meta kienadu fil-parlament kien iddikjara l-lun nifsu bħala l-patri konfessur tal-backbenchers imdejqin fuq il-bankiet tal-Partit Nazjonalista kien il-persuna li fi klimu stess ġarra pattakki inġusti u dizonesti dan il-Partit tijaw stess. Illum ġon Dalli jgħiet li għat josserva l-spektrum politiku kollu jappoġġja bisħiħ li l-dawk li jiziraw l-aqda u, u jaħseb li Malta jgħatana l-koll mistoqsi jekk ser jivvota l partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li jmiss u għal li mhux ser jgħid ser jagħmel. Imma l-kuntrarju għal ġonda li qed jagħmel bħalissa huwa li osserva li l-kampijiet politiċi kollha u jara minn eżattament huwa kredibbli u xtib ta' politika jħaddan. Fi żmien fejn bħalissa l asman terna fih il-Partit Nazzjonalista hija mingħajr preċedent, ġonda li li huwa favur l-għaqda, favur id-demokrazija u s-solidarjetà dwar is solidarieta u għalli f'pajizna din tezisti imma dwar l-istat ta' demokrazija li fi t tfisser li kull individu għandu jħossu li għandu l-istess saħħa daqsħat jħor din palissa u għall li jinsab xejn kwa ta' tfuqa.